Il-ġirien tagħna fl-Italja qegħdin jippreparaw għal aktar sfidi tal-ħajja matul l-istaġun li jmiss wara li dan is-sajf kien diġà karatterizzat minn għolli tal-ħajja f'bosta oqsma tal-ħajja. Fil-fatt stmat li l-ispiża għall-familja medja Taljana matul il-ħarifa se tisplodi b'1600 € iżjed minn fuq l-istess perjodu is-sena li għaddiet. Analiżi pubblikata mis-sit Taljan il-Ġurnale.it li kompla jitfa' dawn fuq l-għolli tal-ħajja fil-pajjiż fejn l-għajnuna wkoll li xotta waqt li l-istat qed ikompli jisloħ lil poplu u n-negozji brati ta' taxxi qawwija dan b'differenza għal pajjiżna fejn mhux biss il-gvern qed joħroġ l-akbar sussidji fl-istorja biex il-prezzijiet kollha tal-enerġija ma jiżdidux, iżda wkoll qed ikompli jsaħħaħ il-benefiċċji u miżuri ta' appoġġ. Ix-xahar li għadda l-għoli tal-ħajja fl-Italja wassal biex eluf kbar kellhom inaqsu jew saħansitra iħassru l-vaganzi għal festi popolari ta' Ferragosto fejn ħafna jivvjaġġaw anke bil-vetturi tagħhom stess fil-pajjiż. L-artiklu ta' il-ġurnale jislet ukoll dak li qalet l-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Utenti tas-Servizz Pubbliku fl-Italja, jiġifieri li fejn jidħlu l-ispejjeż ta' familja medja brabta mal-ikel, il-fuel, l-elettriku, il-pagamenti tas-self fuq id-djar u l-iskola tistma' li se jintefqu mal-1600 € aktar fl-4 xhur li ġejjin meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-inflazzjoni marbuta mal-ikel kienet waħda b'saħħitha ferm hekk kif temp ta' sena kienet suġġetta għal żieda medja ta' aktar minn 10% madwar l-Italja kollha u f'ċerti bliet saħansitra żdiedet bi 15%. Il-prezz tal-fjuwil fl-Italja wkoll mistenni jibqa' jolli rasu hekk kif familja qed tistma' li se jkollha tonfoq mal-100 € aktar fi fjuwil minn sena ilu. Dan għax il-medja tal-prezz tal-petrol f'sena telet minn €68 għal €95 fil-litru. Il-prezzijiet tal-enerġija li ġew affettwati b'mod konsiderevoli minħabba l-gwerra fl-Ukrajna ukoll mistennija li jibqgħu jolew. Analisti qegħdin ibassru żidiet bejn 7 u 10% għall-aħħar kwart tas-sena. L-ispejjeż marbutin mal-iskola wkoll qegħdin iħassbu bosta fl-Italja hekk kif is-sena skolastika fl-Italja se tibda fil-ġranet li ġejjin. Fil-fatt meta wieħed iqabbel il-prezzijiet tal-stationery żdiedu b'9%. B'mod tanġibbli dan ifisser li familja mistennija tonfoq mal-50 € aktar għal dawn l-ispejjeż minn barra żieda simili fejn jidħlu l-kotba tal-iskola għal kull student. Dawk li għandhom lown għad-dar tagħhom anke hawnhekk se jkunu qegħdin iħossu żidiet, b'mod speċjali dawk li għandhom rati varjabbli. Hawnhekk qed ikun stmat li għall-lown medju fi 3 xhur l-utenti se jkollhom iħallsu mal-1000 € aktar meta mqabbla ma' sena ilu. Fl-aħħar nett, anke biex familja tmur tikol barra wkoll mistennija li tkun qed tonfoq ma' 30 € aktar fi kla waħda minn kemm kienet tonfoq sena ilu. Dawn l-iżviluppi qegħdin jagħmluha ħafna aktar diffiċli biex it-Taljani jkunu f'pożizzjoni finanzjarja li jfadlu fil-waqt li huma bosta dawk li qegħdin iwissu għal dak li ġej fil-ġimgħat u xhur li ġejjin b'mod speċjali lill-awtoritajiet finanzjarji fl-Italja biex jindirizzaw dawn il-pressjonijiet inflazzjonarji bla rażan.